Il-festa, teżor tal-wirt intangibbli. Fuq il-festa hija ċ-ċelebrazzjoni tal-festi Maltin li ġew rikonoxxuti bħala parti mill-wirt kulturali intangibbli tal-umanità tal-UNESCO. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-kultura tal-festi ġiet imnedija mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fit-Teatru Manuel. Il-Ministru Bonnici tkellem dwar l-importanza tar-rikonoxximent tal-UNESCO u r-responsabilità li ġib magħha. Spjega kif il-festa hija mera tal-karattru Malti u hija element ta' da. Il-Ministru Bonnici spjega wkoll pjanijiet tal-futur tal-festi ta' Malta, inklużi inizjattivi biex jappoġġjaw it-tkabbir tagħhom u l-viżibilità internazzjonali tagħhom għalli l-Gvern mhux se jqaf jaħdem għat-tisħiħ tal-festa Maltija. L-attività fuq il-festa 2024 se ssir nhar is-Sibt 19 ta' Ottubru fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta u se tkun ġurnata ta' ċelebrazzjoni bis-sem ta' mijiet ta' mużiċisti doqqu l-aktar marċi popolari tal-festa li se jingħaqdu fl-akbar banda li qatt ingħaqdet f'Malta. Dakinhar se jitnieda wkoll marġ ġdid minn Rejx Berras. Din l-attività se tibda b'qudiesa solenni fil-Konkatedral ta' San Ġwan u se jkun hemm ukoll ta' workshops interattivi għat-tfal u l-familji li se jiffukaw fuq isnajja tradizzjonali bħal liedna, fustuni u pavaljuni kif ukoll dimostrazzjoni dwar kif isir il-qubbajt fost oħrajn. Ma jonqosx spettaklu tal-ob tan-nar sinkronizzat bid-daqq tal-Innu Nazzjonali Malti.